Fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet, Malta rreġistrat surplus ta' aktar minn 387 miljun euro fi transazzjonijiet finanzjarji internazzjonali. Ċifri provizorji pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uraw li bejn Ottubru u Diċembru tas-sena li għaddiet, is-surplus f'dawn it-tip ta' transazzjonijiet żdiedu b'aktar minn 215 miljun euro. Dan meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. B'hekk pajjiżna rreġistra dħul akbar fil-kummerċ ma' barra li ġie primarjament mis-settur tas-servizzi finanzjarji, mill-kumpaniji tal-gaming u anke mill-qasam turistiku. Fil-fatt is-sena l-oħra n-nefqa tat-turisti f'Malta żdiedet b'5.7% u telet għal 2,200 miljun euro. Dan fil-waqt li fl-2017 f'Malta ġew madwar 2,800,000 turist. L-NSO qal li dħul mill-qasam tas-servizzi laħħa aktar minn 988 miljun euro. Dan fil-waqt li fl-aħħar 3 xhur tas-sena l-oħra, il-kont kapitali li jżomm rekord ta' tranzazzjonijiet li jsiru bejn pajjiż u ieħor irreġistra wkoll bilanċ pożittiv ta' aktar minn 12 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.